L-iva u le, għal xhur sħaħ rajnihom jirribattu l-argumenti ta' xulxin fuq il-gazzetti, fil-konferenzi stampa, fuq it-televiżjoni, fil-pjazzett u fuq l-internet. Fi ftit ta' sigħat oħra id-deċiżjoni tgħaddi f'idejn l-elettorat. Iżda nibdew minn fejn beda kollox. Fis-16 ta' Marzu l-Parlament approva il-mozzjoni tal-Partit Laburista li l-mistoqsija fir-referendum ma tkunx biss jekk ma tridx id-divorzju iżda tingħata spjegazzjoni ta' x'tip ta' divorzju responsabbli ser jidħol f'pajjiżna. Għal din il-mozzjoni vvutaw favur il-membri parlamentari Laburisti kollha u ż-żewġ membri parlamentari nazzjonalisti Jasmine Muljet u Jeffrey Pulucino Orlando. Il-mistoqsija li għaliha ser nivvutaw hija din. Taqbel mal-introduzzjoni tal-għażla tad-divorzju f'każ ta' koppja miż-żewġa illi tkun ilha separata jew tkun ilha ma tgħix flimkien mill-anqas 4 snin, meta ma jkun hemm l-ebda tama raġonevoli ta' rikonċiljazzjoni bejn il-miżżewġin filwaqt li jkun garantit manteniment adegwat u jkunu mħarsa it-tfal. Jekk ma jkunx hemm waħda minn dawn il-kundizzjonijiet, il-koppja ma tkunx eligibbli għad-divorzju. L-ewwel kundizzjoni il l-koppja trid tkun separata legalment jew ilha ma tgħix flimkien 4 snin. Il-koppja trid tkun ilha 4 mill-aħħar 5 snin separata, jiġifieri jekk ir-raġel jew il-mara qegħdin fil-proċess ta' separazzjoni u jerġgħu jmorru lura flimkien għal xi żmien qasir, il-perjodu ta' 4 snin ma jridx jerġa' jibda mill-ġdid. F'każ ta' separazzjoni l-koppja trid biss turi l-kuntratt bonarju jew id-digriet tal-qorti, imma f'każ li l-koppja ma jkollix digriet ta' separazzjoni iżda tkun ilha 4 snin de facto separata, il-koppja trid tressa evidenza li ilha ma tgħix flimkien għal 4 snin bħal kontijiet ta' dawl separati jew inkella evidenza ta' kirija jew residenza fi proprjetà differenti minn ta' xulxin. It-tieni kundizzjoni ma jrid ikun hemm l-ebda tama raġunevoli ta' rikonċiljazzjoni bejn il-miżżewġin. Il-qorti li tagħti d-divorzju trid tkun moralment ċerta li l-koppja pruvat minn kollox biex issalva żwieġ tagħha iżda ma rnexxilix. Jekk ma tkunx konvinta minn dan, il-qorti għandha id-dritt u dmir li terġa' tagħti ċans lill-koppja biex jippruvaw isalvaw iż-żwieġ. U l-aħħar kundizzjoni hi li l-manteniment u l-ħarsien ta' tfal ikunu garantiti. Jekk il-manteniment ikun diġà ġie stabbilit fis-separazzjoni, dan ser jibqa' japplika. Iżda jekk dan ma jkunx ġie stabbilit u mara jew raġel ma jkunux jaħdmu, dawn ikollhom id-dritt għal manteniment mill-eks raġel jew mara tagħhom. Jekk pereżempju mara terġa' tiżżewweġ wara li tkun ħadet id-divorzju u tkun qed tieħu l-manteniment mingħand l-ewwel raġel tagħha, dan il-manteniment jieqaf meta jseħħet tieni żwieġ. Children's Allowance u servizzi soċjali oħra jibqgħu l-istess anke wara d-divorzju. Iżda fil-liġi tad-divorzju hemm propost li t-tfal li jibqgħu jistudjaw f'livelli għolin fl-università jew istituzzjoni oħra għandhom id-dritt tal-manteniment sa 23 sena jekk ma jkunux jaħdmu. Din il-miżura tgħin biex it-tfal ikunu jistgħu jkomplu l-studji tagħhom mingħajr xkil. Il-kampanja referendarja rat l-involviment ta' diversi movimenti waqdiet b'opinjonijiet favur u kontra d-divorzju. Moviment Iva għaż-żwieġ Iva għad-divorzju jemmen fi żwieġ b'saħħtu. Iżda jemmen ukoll li dawk li żwieġ tagħhom tkissrilhom għandu jkollhom it-tieni ċans u li t-tfal ikunu mħarsa bil-liġi. Il-moviment jgħid li d-divorzju mhuwiex ser ikisser il-familji u li qiegħed hemm għal dawk illi għandhom bżonnu. Divorzju hu dikjarazzjoni li żwieġ spiċċa. L-unika raġuni allura li għandu jkollok hu li dak iż-żwieġ vera spiċċa. Il-moviment żwieġ bla divorzju jgħid li huwa kontra l-mistoqsija kif qed tkun preżentata għaliex huwa no-fault divorce u allura wieħed jista' jaqbad u jitlaq mingħajr raġuni. Il-moviment żwieġ bla divorzju jgħid li ser indaħlu mentalità divorzista. Ser jiżdied il-faqar f'pajjiżna għaliex persuna waħda trid issostni aktar minn familja waħda. Il-moviment jgħid li huwa inġust li l-annullament jitpoġġa fl-istess keffa tad-divorzju. L-alternattiva li dan il-moviment qiegħed jipproponi għal dawk li għandhom iż-żwieġ diġà imkisser hija din. Li għandha tidħol liġi li tipproteġi l-effetti negattivi li jistgħu jkollhom nies li bażla libera, ġifieri għax għażlu li jagħmlu huma hekk, wara li jisseparaw jitlu f'relazzjoni oħra ma' ħadd. Konklużjoni. Kristu Iva divorzju le huwa moviment ieħor kontra d-divorzju illi jgħid li ma tistax tħobb lil Kristu u tivvota favur id-divorzju. Jgħidu li Kristu huwa s-soluzzjoni għal żwieġijiet infarka u li Alla mhuwiex insensittiv għad batijiet li jista' jkun hemm fi żwieġijiet. Dawk ta' Kristu Iva divorzju le jgħidu li d-divorzju ma jistax jiġi mqabbel mal-annullament li tat il-Knisja għaliex l-annullament jingħata skont l-Iskrittura Ġesu jgħid li dan isir f'każ ta' żwieġ ħażin.
jiddeskrivu lil dawk kollha li ser jivvutaw favur id-divorzju bħala insara à la carte. Jekk int m'intix nisrani à la carte illi tmur il-qudies filgħodu, u mbagħad filgħaxija tagħmel dak li jfettillek. Jekk inti vera nisrani u qalbek tħabba tal-Kristu, ma tistax tmur kontra l-kelma tiegħu. Stand-up huwa moviment kompost minn żgħażagħ b'opinjonijiet differenti li qed isemgħu leħinhom favur l-introduzzjoni tad-divorzju. Jgħidu illi wasal iż-żmien biex dan id-dritt ċivili jidħol f'pajjiżna u li ċertu apatija fuq kwistjoni tant importanti bħad-divorzju trid tingħeleb. Ma dan il-moviment inaqdu wkoll personalitajiet magħrufa. Naħseb dan huwa l-mument fejn iż-żgħażagħ b'mod partikolari bil-vot tagħhom jistgħu jagħtu messaġġ illi d-divorzju għandu jingħata bħala dritt ċivili lil dawk il-koppji illi nagħmel enfasi mhux b'kapriċċ, mhux qed ngħidu divorzju għal Britney Spears li wara ftit sigħat tiddivorzja, imma relazzjoni li tkun ma rnexxietx għal raġunijiet li huma b'saħħithom. Tant naf nies li qed ibatu għax propjament mhumiex m'għandhomx id-dritt tad-divorzju. Li tkun vera bla dem biex taqbad it-triq u tgħid li, fimt, allura ħajkolli bil-qalbi ġifieri narax nagħmel naf li hemm ħafna żgħażagħ li jħobbuna, fimt, u minn hawn appella il-kull min ġifieri hemm f'dak li nagħmlu normali, forsi anke din id-darba jisma' minni u jmur jivvota iva. Nemmen li f'din l-okkażjoni wkoll ta' referendum ta' divorzju hemm bżonn li noħorġu nivvotaw, ġifieri li nuru l-opinjoni tagħna kemm jekk aħna favur u kemm jekk aħna kontra, però jekk aħna favur, ovvjament forsi jekk bħalli m'għandix ħsieb li niżżewweġ, ovvjament bħalissa, però il-qudiem ma nafx niġi bżonn, ġifieri ovvjament nemmen li għandu jkolli l-għażla wkoll. Le b'rispett lejn il-ġejjieni, moviment magħmul minn żgħażagħ illi jirrappreżentaw id-diversità fis-soċjetà Maltija. Jgħid li s-soċjetà mhux ser tkun qiegħda aħjar bl-introduzzjoni tad-divorzju. Dan il-moviment jgħid li d-divorzju wassal għal forma ġdida ta' faqar għaliex 3 familji jibdew jgħixu minn paga waħda. Se jkun hawn aktar familji li permezz ta' paga waħda, paga li diġà hija baxxa minnha nfisha, se jkollhom jissapportjaw numru sħiħ ta' familji anke tlieta. Kattoliċi iva għax dritt jippromovi l-idea li d-divorzju huwa dritt ċivili. Il-moviment Kattoliċi iva għax dritt jgħid li ma jistax ikun favur stat illi jimponi rieda, ħsieb u l-prattika ta' twemmin wieħed fuq ċittadini. Jgħidu li anke jekk bħala Kattoliċi nistgħu nkunu kontra d-divorzju, bħala Kattoliċi wkoll għandna dmir li fir-referendum nivvutaw iva għad-dħul tal-liġi dwar id-divorzju. Ħoss li l-idea u l-ħsieb ta' dawk il-Kattoliċi Maltin li jaqblu mal-introduzzjoni tal-liġi dwar id-divorzju. Imma li ħina mhux qed jissemma, aħna nistgħu nkunu vuċi għalihom. Intant, it-3 partiti ewlenin ħadu 3 pożizzjonijiet differenti. Il-Partit Nazzjonalista ddeċida li jkun kontra id-dħul tad-divorzju. Il-Partit Laburista ħalla lill-attivisti tiegħu u lill-poplu bażla ħilsa. Iżda l-mexxej Laburista Joseph Muscat tkellem kemm il-darba dwar kif hu ser jivvota favur. L-Alternattiva Demokratika ħabbru li huma kienu favur din il-liġi. Kwistjoni oħra li qamet kienet li l-Knisja, il-Kamp tal-Le, il-Partit Nazzjonalista u l-Gvern minn taħt kienu għaddejjin bi sforz konġunt bejniethom biex jikkonvinċu li l-elettorat jivvota le. Kollox beda bil-każ ta' Franz Borċ li ingħata xarejn lif minn mal-Gvern biex ikun jista' jikkampanja għal-le fir-referendum. Il-Prim Ministru jgħid li ma kien hemm xejn ħażin f'dan. Kevin Papagiorgopoulos waqaf għal xi żmien minn PRO tal-Kurja u dekanar stess li ħabbar dan ħabbar ukoll li sar il-PRO tal-moviment żwieġ bla divorzju. Ħareġ li l-Knisja mhux biss kienet qed tagħti flus lill-moviment żwieġ bla divorzju, imma wkoll proprjetà minn fejn tmexxi l-kampanja tagħha kontra l-introduzzjoni tad-divorzju f'pajjiżna. Ingħatajtu fondi mill-Knisja jew le? Anke premises ingħatajna mill-Knisja. Sar magħruf ukoll li mal-35 ambulanza kienu mikrija bilan li dakinhar tar-referendum jinħarġu l-persuni li jinsabu fid-djar tal-anzjani jew indisposti jivvutaw kontra d-divorzju. Rapporti oħra fil-ġurnali taw xifmu li ser ikun hemm ukoll patrijiet u sorijiet jgħidu rużarju meta l-anzjani jkunu qegħdin jittieħdu jivvotaw. Ħafna minn dawn l-istess djar tal-anzjani huma mmexxija minn Zaren Vassallo, finanzjatur ewlieni tal-Partit Nazzjonalista. Ħareġ ukoll li nies qrib il-Ministru Austin Gatt, Charlo Bonnici, Edwin Vassallo u Beppe Fenekadami il-koll qegħdin jippreparaw parties jekk jgħaddi il-vot tal-le. Huwa stat ta' fatt li f'dan ir-referendum 2800 żagħżugħ mhux se jitħallew jivvotaw minħabba li ntuża reġistru elettorali antik. Il-Gvern seta' jinkludi li dawn iż-żgħażagħ li kieku ippubblika r-ritt ta' referendum f'April. Għall-ewwel darba dokumenti tal-voti tqasmu mill-postiera. Postiera sabuha diffiċli biex iqasmu l-voti minħabba li kien hemm ħafna indirizzi mhux korretti
kawża tal-fatt li ntuża reġistru elettorali antik. Fit-22 ta' April sar magħruf li nstabu voti mormija f'Raħal Ġdid u f'Ħaddingli bil-Malta Post dejt li l-voti waqgħu mill-borza tal-postiera. U f'din il-kampanja kien hemm diversi inċidenti li involvew il-Knisja u li kienu kontroversjali. Bliss of Tawdex Monsinjur Mario Grech ikun l-aktar persuna f'kariga għolja fil-Knisja li qajmet l-aktar kontroversja f'din il-kampanja e kif l-Arċisqof Paul Cremona ma tantx der fil-pubbliku. L-iktar kontroversjali kienet l-omelija waqt iċ-ċerimonja tal-Krizma li saret fil-parroċċa ta' San George fir-Raba Tawdex. Fija u qal li dawk li ma jsegwux it-talim tal-Knisja mhumiex qegħdin isegwu t-talim ta' Kristu u allura ma jistgħux jitqarbnu. Waqt programm fuq Radio RTK, Bliss of Tawdex mbagħad qal li ma jiddispjaċihx b'dak li qal f'din l-omelija. Mara li ċemplet waqt il-programm staqsiet għaliex qajjem il-kwistjoni tad-divorzju fil-preżenza ta' tfal. L-Arċisqof l-Isqof jidhirlu li kien il-ħin opportun biex iqajjem il-kwistjoni tad-divorzju waqt xi ħaġa tat-tfal. It-tfal li huma innoċenti, mhux aħjar jibqgħu innoċenti u ma ndaħluhomx fil-konflitti li hemm bejn il-kbar. B'risposta l-Isqof Mario Grech għalhekk. Skużani, Sinjura Hi, ma naqbel miegħek f'xejn bil-bidu tal-aħħar. Tajjeb, jiena nikkompatejk u nipprova nifhmek. L-istess mara staqsietu jekk jiddispjaċihx dwar dak li qal fl-omelija. Meta jħares lura l-Isqof, jinduna li forsi għamel żball. Fil-fgura mbagħad qabbel id-divorzju ma' tfajla li tinqabad tqila feta żgħira u tara l-abort bħala soluzzjoni. Mario Grech jgħid li dan id-diskors mhuwiex biex ibeżza imma biex jafża lil poplu Malti wawċi. Każi oħra kienu dawk ta' persuni li meta qalu li huma jaqblu mad-divorzju irċivew reazzjoni aggressiva mill-membri tal-kleru. Mal-anzjana li marret ħallija biex tqer qabel ma tibda l-porċissjoni qalet li l-qassis għamlilha ċara li ma kienx ser jaħfrilha u jħallija titqarben jekk ser tivvota iva fir-referendum. Qatlu allura jiena m'iniex ħalli tqarben. Issa, għalli sa dik biċċa tiegħek x'ħad tagħmel, għalli inti li ġibtni bej bħal meta ngħidu bħal ħaltejn, għalli affarijiet, għalli issa melint, għatlu għara jiena minnek minnix ħan isma' għax ħdeħ kellu l-korċefwis. Għatlu jiena li jiena dak ikmandani u minn dak nisma'. Anzjana marida ta' 68 sena mill-fgura qalet kif il-patri li mar biex qarbena qabatu telaq il-barra meta qaltlu illi ser tivvota favur id-divorzju. Ġi, is-soltu qarbinni nata ġimgħa għax jiena ftit li xejn oħroġ. Għattu għan f'daqqa waħda, ma nafx kif fuqal il-da fuq id-divorzju. F'daqqa waħda rambaċ, u għamsalt miħdejja, sada tafka mutwajjeb. Għalli għafek kont naħsbu, għamsalt. Mar fejb b'taba għalli meta tbiddel femtek, batalija. Ġurnata nibki u nibki u d-dwejja akbar li kelli għadni sissa. Iżda wara l-kappellan tal-parroċċa, Rened Lofreda, skuża ruħu ma' din l-anzjana u qal li l-Knisja qatt ma ddikjarat li persuni favur id-divorzju m'għandhomx jirċievu is-sagrament tal-qrar. Kien hemm ukoll it-qassim ta' bosta santi fosthom fin-naxxar biex bija tal-Madonna u b'messaġġ kontra d-divorzju, santi illi ma kienx hemm imniżżel minn min kienu qegħdin jinħarġu. Każ ieħor kien dak taċ-ċermen tal-moviment Iva Żwieġ Iva Divorzju, Deborah Xkembri, li minħabba li kkampanjat ma tal-Iva, Xkembri twaqfet mix-xogħol li kienet tagħmel fit-Tribunal tal-Knisja. Permessa ittra mibgħuta lilha u lill-klijenti tagħha, Deborah Xkembri saret taf li tnaqsilha parti sostanzjali mix-xogħol tagħha bħala avukat fil-qorti tal-Knisja. Nħoss li hija inġusta ħafna fuqi, però inħoss ukoll li m'għandix inħossni pressured b'daqshekk biex nieqaf. Jiena se nkompli mill-kampanja tiegħi kif għamilt s'issa. Kien hemm bosta inċidenti partikolari ta' batti bekki tul il-kampanja fosthom bejn iż-żewġ movimenti, bħal dwar il-billboards. L-uliet kienu l-qofol tal-billboard tal-moviment favur ġie indirizzat il-mod ta' kif tifel u tifla iħossuhom meta fil-klassi tal-iskola jiġu bullied minn tfal oħrajn għaliex huma twildu barra żwieġ. Il-moviment kontra ħass li l-kliem użat kien degradanti. Intant il-moviment Żwieġ bla Divorzju għażel li ma jirrispondix domandi tal-ġurnalisti waqt attivitajiet tiegħu stess u li għalihom ikunu mistiedna l-ġurnalisti. Nistgħu nsaqsu għax ma tantx qed ikollha ċans għalhekk. Dan huwa coverage ta' event mhux biss. Il-punti ta' Monsignor Arċisqof imbagħad il-kompli punti li semma Monsignor Arċisqof imbagħad
Xtaqna niċċaraw xi affarijiet li għadhom mhumiex ċarri għalina u mhux qed ikollna ċans personalizma. Kif għandkom fiċ-ċirkolari Kellna dibattiti fuq l-istazzjonijiet tar-radju u t-televiżjoni kollha ħafna soundbites li għamlu l-aħbarijiet. 3 każi oħra ċentrali li jikkaratterizzaw il-kampanja kienu dak ta' Monsignor Charles Vella, dak ta' Helena D'Amato u tal-eżami tal-Mezzek. L-awtorità tax-xandir waqfet messaġġi televiżivi li fih kien jidher Monsignor Charles Vella wara t-talba tal-Moviment kontra d-Divorzju. F'dawn il-messaġġi televiżivi l-fundatur tal-Moviment ta' Kana jgħid li d-divorzju ma jbeżżawx. Divorce does not scare me. Il-fatt fejn hemm id-divorzju ma jfissirx li spiċċa iż-żwieġ kattoliku, li spiċċat il-familja kattolika. F'reazzjoni iżda Monsignor Charles Vella jgħid li kien ikkwotat barra mill-kuntest u iddikjara ruħu li huwa kontra d-divorzju. Il-moviment iva jiftaħ kawża kostituzzjonali għax l-spots ittieħdu b'mod fidil mill-intervista. Il-moviment iva jispiċċa jitlef din il-kawża kostituzzjonali għaliex kellu jġib il-kunsens ta' Monsignor Vella qabel ma xandar l-spot. Iżda l-qorti tikkritika wkoll l-awtorità illi suppost ukoll kellha tfittex il-kunsens i. Mbagħad kellna l-Kummissarju għat-tfal Helen D'Amato li kwotat mod żbaljat studju magħmul minn akademiċi barranin li jassoċja d-divorzju ma' problemi ta' saħħa mentali fuq it-tfal ta' koppji li jiddivorzjaw, iżda l-awtriċi tal-istudju kuntattjat il-medja Maltija biex tgħid li l-Kummissarju tat-tfal ikkwotat b'mod ħażin l-istudju tagħha. Konklużjoni ta' dan l-istudju kienet li l-maġġoranza ta' tfal jirnexxilhom jadattaw tajjeb għad-divorzju. Fl-aħħar jiem tal-kampanja toħroġ l-aħbar li fl-eżami tal-Mezzek ta' reliġjon ħarġet mistoqsija dwar id-divorzju. B'numru ta' invigilators li kienu wassa ma' tfal waqt l-eżami jagħtu l-parir sabiex dawn jirrispondu kontra id-divorzju għaliex inkella ma jkunux insara tajba u jitnaqsulhom il-marki. Il-moviment le ma jiddissoċjax ruħu minn dan l-aġir u l-Ministru tal-Edukazzjoni tibqa' sikta. Minkejja l-diskussjoni kienet iffukata fuq id-divorzju, il-koabitazzjoni wkoll spiċċat ingħatat attenzjoni partikolari. Dan wara li Ministru Carmel Sulbonnici qal li jkun xi jkun ir-riżultat ta' referendum dwar id-divorzju, din is-sena l-Gvern se jressaq proposta għal liġi dwar il-koabitazzjoni. Ikun x'ikun il-riżultat tar referendum, naħseb li dejjem huwa tajjeb li jkun hemm liġi li tirregola l-koabitazzjoni. Id-deputat tal-Gvern u ex-Ministru Jasmine Muljet fil-Parlament u barra minnu jgħid li liġi tal-koabitazzjoni waħedha tkun l-akbar messaġġ kontra iż-żwieġ. Fil-verità l-koabitazzjoni ma tidher imkien fil-manifest tal-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru rifjuta l-appell tal-moviment Iva Divorzju Iva Żwieġ biex ikun ippubblikat il-white paper dwar il-koabitazzjoni li ilu lesta diversi xhur. Nappellaw li dawn il-mistaxxejn forsi din id-draft li hemm tiġi esposta għall-iskrutinju pubbliku għax hemm element iva ta' għażla bejn għal dawk li żwieġ tagħhom kisrilhom b'mod irrevokabbli. Hemm sfortunatament dik l-għażla isimhom li huma jibqgħu poġġuti ta' ħajthom jew nkella permezz ta' divorzju responsabbli jerġa' jiżżewġu. Ma naqbilx ma' din il-proposta illi f'nofs id-diskussjoni tad-divorzju ndaħlu xi ħaġa illi tolqot faxxa u issues u kwistjonijiet ħafna iktar lilin mill-issues li għandna fuq id-divorzju. Matul il-kampanja diversi esponenti importanti fis-soċjetà għażlu li jikkummentaw fuq il-kwistjoni tad-divorzju. L-imħallef emeritus Filip Xeberras qal li l-kampanja li qed tmexxi l-Knisja kontra d-divorzju hija motivata minħabba l-biża' li titlef il-privileġġi li tgawdi minnhom. Joanna Drake, id-Direttur Ġenerali tal-Unjoni Ewropea tal-Intrapriża, tgħid li jkun żbali jekk il-Gvern iżomm lura milli jileġisla l-introduzzjoni tad-divorzju. L-ekonomista Lino Spiteri jemmen li aktar mal-pajjiż joqrob lejn ir-referendum aktar qed iqarreb lejn is-snin 60. Id-diskussjoni qiegħda tkun mawġa apposta. Qegħdin jgħidu. F'Malta hawn 130,000 ruħ koppja miż-żewġa u hawn 13,000 separati. Mela allura m'għandniex bżonn il-separazzjoni, il-divorzju, leġiżlazzjoni tal-divorzju. Jiena ngħid xi dritt għandhom dawk il-130,000 ruħ illi huma miż-żewġin qegħdin tajjeb. Jien fosthom. Xi dritt għandhom illi jgħidu l ħadd ieħor minn qiegħed ħażin. Inti m'għandekx jerġa' jkollok id-dritt illi tiżżewġ. In Castal de Paris, il-President tal-Kolleġġ Kunsilliera Nazzjonalisti jiddikjara li biex tieħu annullament mill-Knisja trid ħafna flus u kuntatti. Jgħid ukoll li jaqbel mad-deċiżjoni ta' Joseph Muscat li jagħti vot ħieles fuq id-divorzju. Mart il-mexxej Laburista Michel Muscat tgħid li ser tivvota iva referendum tad-divorzju biex tivvota favur il-proxmu u l-minoranzi. Jiena meta nħares madwari u nara n-nies
Ebatu. Il-kuxjenza tiegħi tgħidli ejnhom. U għalhekk bil-vot tiegħi fit-28 ta' Ġunju ta' Mejju jiena se nkun qed ngħid lill-proxmu tiegħi. Minnaħa l-oħra mart il-Prim Ministru Kate Gonzi iddikjarat ruħha kontra d-divorzju u tgħid li kontra s-sess qabel iż-żwieġ għaliex il-mara ma tkunx taf jekk ir-raġel huwiex magħha sess biss. Appart il-kontroversji u l-battibekki ħafna jkunu aktar komdi joqogħdu fuq il-fattu l-figuri. Dawn huma ftit mill-figuri li deru tul il-kampanja. Nibdew bid-divorzji reġistrati Malta, argument ieħor fil-kampanja. Biex iġib divorzju minn barra trid tkun jew ta' nazzjonalità barranija jew miżewweġ barrani jew barranija. Inkella tkun għex f'pajjiż għal perjodu ta' żmien skont kif inhu impost mill-liġi ta' dak il-pajjiż biex wieħed ikun jista' jakkwista id-domiċilju tal-pajjiż. Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena diġà kienu reġistrati f'Malta 21 divorzju, aktar minn divorzju wieħed kull ġimgħa. Is-sena li għaddiet inkisbu 47 divorzju minn barra. Separazzjoni. Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena separaw 191 koppja. Is-sena li għaddiet f'pajjiżna kellna total ta' 541 koppja illi sseparaw. Żwieġ ċivili mqabbel ma' dak tal-Knisja. Fl-ewwel 4 xhur ta' din is-sena kien hemm aktar żwiġijiet biċ-ċivil milli bil-Knisja. Intant is-sena li għaddiet kien hawn 260 tarbija li huma reġistrati li l-missier tagħhom mhux magħruf, filwaqt li terz ta' tfal Maltin huma imwielda barra żwiġijiet. Intant rapport maħruġ mill-Istitut Kattoliku Discern juri li sal-2015 ser ikun hawn 35,000 persuna bi żwieġ imkisser. Għalkemm l-essenza tal-battalja ma kienx bejn il-politiċi tal-partiti, il-politiċi kellhom semm importanti fid-diskussjoni. Filwaqt li ħafna għal xi raġuni ma tantx deru bħal Prim Ministru Gonzi u Austin Gatt li kien qegħdet illi jirreżenja jekk il-partit tiegħu ikun favur id-divorzju, oħrajn tkellmu fil-pubbliku. Fosthom Tonio Fenek li kien biċċar l-iktar politiku min-naħa tal-gvern li semma tul il-kampanja. Fil-ħarġa tal-Independent tas-27 ta' April qal li l-Madonna tinsab imdejqa li pajjiżna qiegħed jikkonsidra li jdaħħal id-divorzju. Kummenti li qajjem id-diskussjoni kollha dwar id-diviżjoni bejn Knisja u Stat. Min-naħa tiegħu Joseph Muscat mexxej tal-Partit Laburista u kap tal-Oppożizzjoni fl-ewwel ta' Mejju għamel diskors imqanqal favur it-tolleranza u l-kompassjoni. Messaġġ li baqa' jirrepetih sa tmiem tal-kampanja. U lil dawn in-nies qed nippruvaw niġġudikawhom, nippruvaw ngħidulhom għamel żball patti ħajtek kollha u miegħek ħajpattu anke wliedek. U aħna maħniex is-soċjetà tat-tpattija, aħna s-soċjetà tal-kompassjoni li nagħtu ċans lil kulħadd min żbalja min ma żbaljax, min sofra min żball, irridu nagħtu dak iċ-ċans ieħor minn aħna biex nikkundannaw lin-nies biex jgħixu f'dik is-sitwazzjoni għal kumplament ta' ħajjithom. Rridu ma rridux fin-nofs spiċċaw ukoll bosta membri tal-kleru, kemm dak li qalu darba u kemm b'dak li qed jgħidu issa. Kien hemm Monsignur Viktor Grek li diġà semmejnieh, iżda wkoll Reverendu Fater Peter Saracino Nglott li jgħid li minn fil-kuxjenza tiegħu iħoss li għandu jivvota iva jagħmel ħażin jekk għada jivvota le. Kattoliku li jkun ħaseb u li fil-kuxjenza jkun iddeċida li jaqbel mad-divorzju, ikun qed jagħmel dnub jekk jivvota favur? Pjuttost naħseb li jkun qed jagħmel vot jekk jivvota kontra, jkun qed jagħmel dnub jekk jivvota kontra. Għaliex il-prinċipju huwa għandek dejjem timxi skont il-kuxjenza. Giovanni Avena, editur ta' ġurnal Bisperazzjoni Kattolika fl-Italja, ukoll kien qassis iżda kien mistieden jitlaq wara l-kampanja favur id-divorzju f'pajjiżu. Meta kien fostna din il-kampanja qal li kienu propju l-Kattoliċi li assiguraw li kun hemm il-liġi tad-divorzju fl-Italja. Tkellem anke dwar is-sagrament ta' żwieġ u kif dan huwa bbażat fuq l-imħabba. Ci fu questa spaccatura, questa lacerazione molto dura, molto pesante, che poi si ricucì per la buona volontà dei cattolici del sì e per la buona volontà dei cattolici del no, ma soprattutto per la mediazione che molti vescovi hanno realizzata, hanno operato nelle loro comunità. Ġiet imxandra wkoll silta minn dak li d-dekan tal-Fakultà tat-Teoloġija, Reverendu Emanuel Aġus, kien qal ftit xhur ilu fuq affarijiet tagħna. Il-Knisja temmen fil-libertà tal-kuxjenza li l-bniedem għandu jiddeċidi fil-kuxjenza sakemm tkun verament imdawla wkoll li jkun hemm it-tiftix tal-verità u mdawla mit-tagħlim ta' Kristu u tal-Knisja. Ġifieri nisrani li jiddeċidi arbitrarjament mingħajr ma jiddeċidi bisserjament fil-kuxjenza tiegħu ma jkunx responsabbli u l-isfid dak li qalu fin-nota pastorali tagħhom li nisrani għandu jkun responsabbli. U għalhekk min jiddeċidi b'dan il-mod possibilment
jista' jidneb ukoll. Leħen kien ta' Patri Mark Montebello li fuq The Times qal li jinsab umiljat bl-imġieba bla għaqal tal-Knisja f'dawn l-aħħar xhur. Mark Montebello kundanna l-użu ta' tfal fil-kampanja, nuqqas ta' parteċipazzjoni tal-Knisja fid-diskussjoni, l-idea żbaljata li d-divorzju wassal għall-abort u l-eutanasja u fuq kollox ikkundanna id-dikjerazzjoni li jekk wieħed jivvota iva ikun qed jonqos lil Alla. Kien anke repetut dak li qal Fader René Camilleri f'Ottubru li għadda fuq il-programm Inkontri li fih qal li l-Knisja u l-Istat għandhom ikunu separati. Aħna kien hawn min qed jgħid illi min jivvota favur id-divorzju jagħmel dnub. U allura daħlu l-issues tal-kuxjenza u x'in il-kuxjenza u kuxjenza formata u jiena ngħid imma kif jista' jkun pajjiż b'2000 sena tradizzjoni niżranija u llum aħna qegħdin f'paniku bħal da għaliex għax il-poplu tagħna ma llimniex aħna jeduka ruħu fej x'tidħol kuxjenza ma rresponsabilizzajniex. Allura llum aħna ħanerġgħu nirritornaw illi persuna nistmawa ta' tifel żgħir jew tifla żgħira ta' 7 snin illi inti mela n-nies inti llum tista' tistmhom daw huma affarijiet illi l-Konċilju Vatikan it-Tieni superhom jekk aħna ninżlu fil-fond tal-Konċilju Vatikan it-Tieni il-Konċilju jgħid illi id-dinja tal-politika u d-dinja ekklesjastika huma żewġ kompetenzi separati. Qed tifhem? U għalhekk huwa importanti illi aħna dad-diskors nidħlu fih mela llum il-Knisja ma tista' qatt taqbel mad-divorzju, jien ma nista' qatt naqbel mad-divorzju. Imma ma jfissirx b'daqshekk illi l-Knisja iżżomm il-pajjiż milli jibqa' miexi bl-għażliet tiegħu, il-Knisja se tibqa' titkellem fuq x'temmen dwar il-familja, imma m'għandha l-ebda poter il-Knisja illi żżomm il-pajjiż milli jagħmel l-għażliet illi huma kompetenza tal-politiċi. Kienet kampanja ta' argumenti, ta' movimenti, ta' uċuħ ta' nies li sirna nafuhom aħjar jew skoprejnihom għall-ewwel darba. Iżda fl-aħħar mill-aħħar ser ikun il-poplu Malti sħiħ, int u jien, li għada ser imorru nivvutaw biex nagħlqu din il-kampanja u niddeċiedu jekk f'Malta u ser ikonna l-liġi tad-divorzju. Il-messaġġ huwa wieħed: għada ħaddem id-dritt u d-dmir tiegħek u mur ivvota. Thank you.